biss il-gabiet u terapin. U nħossni jien ukoll bħala sfurna nifgaġġa nixtieq ingawdi l-ħolqien. U bħal prinċipessi ta' Disney nista' nkellem il-ħlejja imma ma jidhrom kien. Le ma rridx illi jiċċaħduni minn dawn il-ħbieb illi jsiru biss bħal ħrejjef ġo ktieb. Kemm nixtieq li narhom iktar ta' spiss. Le ma rridx li jitilqu għax inqeret il-ġmiel li tfulliti tgħaddim nar b'daħil illi lilhom nara fl-istampi biss. Nixtieq li magħhom nista' nkanta meta l-beraħ immur. Nixtieq nifhimhom u nitgħallem aktar isa x'unu. U kull fejn immorru jgħiduli min jaf kieku xi stejjeru il-ħin kif ngħaddih. L-immaġinazzjoni teħodni fuq il-vjaġġ mad-dinja min jaf kemm hemm sabiħ.